Dan huwa budget kosmetiku ta' gvern bla viżjoni. Biex tmexxi pajjiż trid ħafna aktar minn budget bħal dan u pajjiżna u l-poplu Malti Awċi iva jixraqlu gvern illi jagħtih budget aħjar minn dan. U għada in-nies ser iqumu filgħodu bil-kontijiet tad-dawl u l-ilma l-istess, se jerġgħu jaħlu u jibqgħu imwaħħlin fit-traffiku. Għada filgħodu il-ħaddiema tal-Air Malta ser jibqgħu mitlufin fuq il-futur tagħhom daqskemm kienu llum. U għada filgħodu kull min qiegħed jistenna u jittallab għal mediċina tal-kanċer ser jibqa' jittallab. Għax kull ma qallu dan il-gvern hu illi ma' snin illi ġejjin natuk il-mediċina li trid. L-aktar miżura mistennija bqajna mingħajrha. Bla dubju ta' xejn l-aktar miżura illi kien hemm tant hype, tant aspettattiva fuqha u ċoe illi jitraħsu il-kontijiet tad-dawl u l-ilma baqgħet ma waslitx. U dan kien anti-climax kbir, diżappunt kbir għal ħafna illi wara l-pompa illi dan il-gvern ħejja lil kulħadd bistennija kbira għal dan il-budget fil-fatt naqas milli wettaq. Dan huwa budget sfortunatament bla viżjoni. Huwa budget niexef mill-idejat dwar kif għandu jkun pajjiżna għada, dwar kif għandu jkun pajjiżna għal uliedna meta joħorġu mill-iskola u jridu jidħlu fid-dinja tax-xogħol u jsibu xogħol f'setturi ekonomiċi differenti. Fejn hi l-viżjoni ta' dan il-gvern fit-tul għat-traffiku lanqas kelma waħda fuq x'tip ta' sistema pubblika ta' traffiku għandu jkollnu pajjiżna biex darba l dejjem nindirizzaw il-problema enormi ta' konġestjoni ta' traffiku li niffaċċjaw kuljum, kull wieħed minna filgħodu u filgħaxija u issa anki f'ħinijiet li ma konniex nassoċjawhom bħala ħinijiet peak. Budget bla viżjoni għall-ambjent tant illi n-nefqa kapitali fuq l-ambjent inaqqasa b'40 miljun. Meta inti tħalli Ministru ewlieni tiegħek u Chief of Staff tiegħek ma saqajk anki wara li nqabdu b'kumpanija sigrita fil-Panama biex fiha jpoġġu l-commissions, inti tkun medi fuq affarijiet oħra. U mhux fuq x'viżjoni għandu bżonn pajjiżna, il-Partit Nazzjonalista qiegħed jimpenja ruħu, qiegħed jintrabat man-nies, illi jkun tassew partit illi ħares lin-nies, illi jisservi lin-nies u mhux jisserva bihom, illi jagħtihom tassew budget illi jkun soċjali, illi jolqothom tassew fejn għandhom bżonn, imma fuq kollox illi jagħtihom viżjoni għall-futur ta' pajjiżna.